Hija aġenda qawwija dak li għandu il-Gvern għas-settur tal-persuni b'diżabilità u kien għalhekk li nħatar segretarju parlamentari speċifikament responsabbli għal dan il-qasam. Fi żjara li l-Ministru għall-Familja u Solidarità Soċjali Mary Louise Colero Preca għamlet lill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità akkumpanjata mis-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa, hija qalet li l-Gvern huwa determinati li jaqdi l-ħtiġijiet soċjali ta' dawn il-persuni mingħajr dewmien żejjed. Ewlenin fost il-proġetti ta' dan il-Gvern hemm dak li jserraħ ras il-ġenituri u carers ta' persuni b'diżabilità li jekk huma jiġu nieqsa l-Istat se jieħu ħsieb ta' wliedhom. Filwaqt li Mary Louise Colero Preca irrikonoxxiet it-tajjeb li diġà sar f'dan il-qasam kif ukoll il-ħidma tal-KMPD tkellmet dwar il-kunċett ta' independent living li huwa kruċjali biex aktar persuni b'diżabilità jitlu fid-dinja tax-xogħol. U fejn isibu diffikultà persuni b'diżabilità jingħataw taħriġ kif se jingħataw żgħażagħ oħra permezz tal-proġett ta' tagħlim taħriġ u xogħol. Impenn li tkellem dwaru s-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa fejn qal illi il-Gvern huwa kommess li jagħti opportunitajiet lil persuni b'diżabilità. Filwaqt li irrikonoxxa it-tajjeb li sar mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS u mill-Korporazzjoni għax-Xogħol u Taħriġ li TISI, insista li l-Gvern irid joffri aktar opportunitajiet lil persuni b'diżabilità. Temm jgħid li bħalissa tiġi analizzat x'opportunitajiet jistgħu jiġu offruti lil persuni b'diżabilità biex anke huma jħossuhom parti integrali mis-soċjetà Maltija.